L-Organizzazzjoni Marittima Internazzjonali l-IMO ħabret li mill-ewwel ta' Jannar li ġej il-livell tolleranti ta' kubrit fil-fjuwil tal-vapuri se jonqos minn 0.5% għal 0.1%. Dan biex titjib l-arja fl-irħula viċin il-portijiet f'Malta, kemm il-Port il-Kbir kif ukoll il-Port Ħieles f'Bir Żebbuġa. Il-Ministru responsabbli għall-Korporazzjoni tal-Port Ħieles Konrad Mizzi laqa' din l-aħbar biex wara l-qalba tal-gass fil-Power Station ta' Dellimara ikompli jonqsu l-emissjonijiet fl-arja. Din hija welcome news għal istettejjeb ukoll biex ngħidlek innuqqas emissions fil-portijiet. Il-pass li jmiss għandu jkun li l-vapur li jidħlu fil-portijiet jitfu l-magni u idealment ikun hemm il-shore to ship electricity interface li tqabbadhom mal-elettriku. Dan huwa pjan fit-tul fil-leġislatura l-oħra ħdimna biex l-Enemalta investit fil-Marsa Distribution Center li tiflaħ biex ngħidlek l-elettriku meħtieġ. Semma wkoll kif l-operat ta' shore to ship għandha tkun bidla minn organizzazzjonijiet internazzjonali, iżda ħafna mill-vapuri fil-Mediterran mhux attrezzati b'dan. Għalhekk, il-Gvern Malti se jibqa' jsostni biex dawn il-bidliet isiru wkoll globalment. Il-Ministru Mizzi nota l-importanza tal-kummerċ bil-baħar filwaqt li jkun hemm bilanċ adekwat għar-residenti li joqogħdu fil-viċinanzi u li jbagħtu minn inkonvenjenzi tal-operat fil-port. Ġol Freeport iva rridu naqsu l-emissjonijiet, rridu naqsu l-istorbju u iva għandna nikkunsidraw bis-serjetà ix-ship to shore electricity interface u adapitada anki il-supply ta' vapur li jaħdmu bil-gass li huwa aktar nadif. Dan kollu jikkomplementa diversi inizjattivi li l-Gvern ħa favur ir-residenti ta' Bir Żebbuġa, fosthom l-introduzzjoni ta' krejnijiet biex jagħmlu inqas ħoss, kif ukoll rifużjoni sa' 90% għall-ispejjeż ta' double glazing għar-residenti. La darba l-ewwel skema tingħalaq se nkunu qed inżidu nifirxu il-kopertura tagħha għall kumplament ta' Bir Żebbuġa u nżidu wkoll il-budget biex bekk tilħaq lil kulħadd jew kull min jixtieq jinvesti f'din il-bidla tant importanti. Il-Ministru Konrad Mizzi temm jgħid li bħala Gvern se jkomplu jħarsu l-qudiem biex Bir Żebbuġa ssir riġenerazzjoni, mhux biss fiżika imma anke soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.